ċifri dettaljati tal-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika juru li Malta mhux biss irreġistrat lanqas rata ta' emissjonijiet ta' gass b'effett ta' serra fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, iżda wkoll lanqas rata f'dawn l-aħħar 25 sena. Dan kif fl-2015 dawn l-emissjonijiet kienu fil-livell ta' 99.2 filwaqt li fl-1990 dawn kienu fil-livell ta' 100. Filwaqt li kienet innutata żieda gradwali bejn l-2009 u l-2012, is-sitwazzjoni nbidlet fl-2013 b'żieda minima s-sena ta' wara u tnaqqis drastiku fl-2015 hekk kif il-Gvern beda jimplementa l-pjan tal-enerġija. L-istess statistika turi wkoll li fl-2016 il-konsum tal-enerġija f'pajjiżna laħaq l-ogħla livell qatt irreġistrat. Dan jirrifletti l-attività ekonomika b'saħħitha li hawn f'Malta hekk kif iktar kumpaniji qed jażlu lil pajjiżna għall-operat tagħhom filwaqt li oħrajn qed jespandu. Konsum li żdied ukoll grazzi għat-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma kemm għall-familji u kif ukoll għan-negozji. Ċifri oħra tal-Eurostat juru li fejn jidħol l-emissjonijiet tad-dijossidu tal-karbonju minn karozzi privati naqsu wkoll filwaqt li l-livell ta' Malta baqa' inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Xhieda tad-diversi skemi li ħareġ il-Gvern fejn ħeġġeġ lin-nies sabiex jinvestu f'vetturi ġodda li jdaħħlu inqas b'kuntrast mal-vetturi l-antiki. Ir-riżultaw ukoll li fejn tidħol l-enerġija li tiġġedded, Malta komplet ittejjeb ir-rata tagħha biex fl-2016 6% tal-enerġija kienet ġejja minn sorsi li jiġġeddu bħax-xemx. Brabta ma' dan, l-Awditur Ġenerali nnota kif pajjiżna jinsab fit-triq it-tajba biex jilħaq il-miri Ewropej dwar il-qasam tal-enerġija ġġenerata minn sorsi li jiġġeddu. B'reazzjoni, l-Aġenzija dwar l-Enerġija u l-Ilma qalet li r-rapport tal-Awditur jikkonferma li dawn l-iskemi qed jilħqu l-miri prinċipali fosthom li jiġi attirat investiment konsiderevoli fis-sistemi fotovoltaiċi, jiġi żgurat li l-għajnuna tal-Gvern hija cost efficient u tingħata assistenza lill-investituri sabiex jagħmlu l-qalba lejn l-ekonomija l-ħadra. Intqal li dan kollu jgħin sabiex Malta tilħaq il-miri dwar l-enerġija rinnovabbli u tassigura li tiqpa fit-triq it-tajba sabiex tilħaq il-mira tagħha tal-2020 kif diġà ġie kkonfermat mill-Kummissjoni Ewropea fir-rapport tagħha tal-2017.